Għat-tieni sena nfila għal-lejlet il-festa laxqin ramaw torri tal-ħadid. Ma TVM News is-segretarju tal-Għaqda tan-nar Santa Marija ta' Ħalaxaq qal li dak imtella l nhar il-ġimgħa iżda u torri akbar. Innota li t-torri armat bħal dan iż-żmien sena ilu ġibet aktar nies lejn Ħalaxaq. Issa l-oħra it-torri kien 32 metru, issa dis-sena żidnielu fara oħra u ġibnieh 45 metru biex jixxow fuq u ħajder suppost iktar isbaħ u ħajkun fih iktar effetti mis-sena l-oħra. L-ispettaklu sa jkun itwal, sa jinkludi aktar diski u għaldaqstant żdiedu wkoll il-fjammi. Dis-sena fih fuq 3500 fjamma miegħu biss bħala sim u ammonti ta' affarijiet li ħajtelgħu apparti t-tower, ġifieri ngħidu sim tas-sitta blalen u affarijiet hekk. Is-sena l-oħra kellna fuq 400 xott li huma affarijiet tal-ajru u dis-sena ħajkun hemm fuq 650 xott. Dan żgur fiċ-ċert ħajkun l-ikbar show li qatt der ġewwa l-Festi Għaxqin. Chrissy Bonnici li involuta fin-nar tal-art qalet ma' TVM News li The Convoy sa jinkludi wkoll 6 strutturi ġodda għan-nar tal-art mekkanizzat. Dis-sena updatejna x-xemx u kellna l-off-center tas-sena l-oħra wkoll żidnila biċċa oħra, apparti minn hekk għandna l-aħħar waħda hija innovazzjoni ġdida Universal fuq il-kuruni li ħadd tagħmel l-effetti tagħha bid-dellijiet. Il-pubbliku mħeġġeġ isegwi l-ispettaklu The Convoy minn triq il-ġista Kor.